Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura żewġ mini taħt ir-roundabout ta' Santa Lucia twal 90 metru li saru b'investiment 20 miljun euro ikkonfinanzjati minn fondi Ewropej. Berba korsiji li jaqdu triq tal-Barrani mat-tela tal-Addolorata, dan il-proġett mistenni jara l-ħin tal-ivvjaġġar jonqos bi 30%, fl-istess waqt li jtaffi t-tneġġis mitħaħen u l-istorbju tal-konġestjoni li kienet toħloq ir-roundabout qabel li fiha kien jintaqa' traffiku kollu. Waqt din l-inaugurazzjoni, il-Prim Ministru qal kif dan il-proġett juri l-viżjoni ta' gvern li jwettaq dak li wiegħed u li huwa viċin in-nies. Dr. Abela qal li dan il-proġett qed iżid is-sigurtà fit-toroq fl-istess waqt li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin, speċjalment dawk li jgħixu fin-naħa t'isfel tal-pajjiż. Nemmen ħafna li wieħed mis-setturi biex inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja huwa ambjent aħjar. Biex ikollna ambjent aħjar irridu naħdmu qatih fost oħrajn billi immorru għall-electrification tal-flotta tal-vetturi tagħna kemm dik tat trasport pubbliku kif ukoll ta' vetturi privati, inkomplu bl-istudji għat-trasport tal-massa u dik hija l-viżjoni tagħna għat-trasport f'pajjiżna aktar fit-tul. U mbagħad l-aħħar settur ieħor jista' jikkontribwixxi biex naslu għat-targets ambjentali tagħna sal-2030 huwa dak tal-kostruzzjoni, hemmhekk ukoll għandna potenzjal fejn nistgħu innaqsu l-emissjonijiet u determinant li nibqgħu nħarsu l quddiem pożittività biex inkomplu nagħmlu l-ġid għal dan il-pajjiż. Il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Jim Borġ qal kif dan il-proġett jikkumplementa katina ta' proġetti infrastrutturali oħrajn. Fin-naħa ta' fuq ta' Malta saru diversi investimenti fid-disajnijiet u anke meta dħalna fl-Unjoni Ewropea, is-Sawt kien għadu blaċċ għal dawn l-interventi u naħseb illi n-nies illi għaddu minn hawnhekk kuljum jistgħu jgħidulek kemm qed tħalli differenza fil-ħajja tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej, Stefan Zrinzot Soppardi, qal li l-fondi Ewropej qed jiġu investiti favur aktar aċċessibilità u inqas emissjonijiet. Dan huwa proġett illi minnu madwar 18 miljun euro ġew investiti f'dan il-proġett illi se jkun qiegħed iħaffef u inaqqas l-emissjonijiet għaliex it-traffiku jkun qed jimxi b'mod aħjar. Dan il-proġett jinkludi wkoll il-bini miġdied tal-mogħdija l-ġiri li hemm fil-viċin, sinjali ta' traffiku bid-dawl bejn Raħa Ġdid u Santa Lucia, waqfiet aktar siguri għal karozzi tal-linja u passaġġ ġdid tal-mixi u roti li jaqgħad lil Santa Lucia mal-Marsa. L-Aġenzija Infrastruttura Malta bniet ukoll subway ġdid għal mixi u roti ta' triq il-Barrani b'disin aħjar, brampi għal ċiklisti, passaġġi aċċessibbli għal kulħadd u kamras li jħarsu s-sigurtà ta' dawk li jvvjaġġaw bejn Santa Lucia, Raħa Ġdid u Ħar Tarxien.